Id-deputati li sfiduċjaw li l-Kap Nazjonalista Adrian Delia edin jajdu l-Konsilliera Nazjonalisti sabiex jivvuta u li morru għal-elezzjoni għal-Kap Nazjonalista għax sajtu għam lazla. Id-deputati li sfiduċjaw li l-Kap et jargumentaw ma l-Konsilliera li kien zbaltaħħom li dalija sar-Kap għax matawx azzla wisa l-Konsilliera u t-tesserati fl-elezzjoni -le li saret għal-Kap fl-2017. Għal daqstant, din id-darba, id-deputati li sfiduċjaw li l-kap edin imorru blista ta' kandidati li l-est li juħorġu sabiex ejdri Delija ma jepax kap. L-iktar kandidat li tiġi mbuttat mid-deputati li sfiduċjaw li l-kap u l avukat Bernard Grek li nar it-nejn in għabat jil-taqaw jikonfoffa ma ġejsena t-soppar di x Il-fazzjoni ta' buzutti let argumenta li Bernard Grek jista' jiġbet il-voti ta' dawk li jixtiequ u ġdid fit-tmexxija tal-partit. Iżda mux biss. Bernard Grek huwa konservattiv u għal daqstant jista' il-voti tan-Nazzjonalisti Konservattivi. Fl-2011 Bernard Grek kien ik-kampanja kontra id-dħul tad-divorzju. Fuq kollox, il-fazzjoni Busuttil qed ħeġġeġ lill-kunsillera tagħha sabiex jibdew jikkampanjaw għall-avukat Bernard Grek. Id-deputati li sfiduċjaw lil kap qed koll il lil Teris Komodini Kakija sabiex tikkontesta fl-Ogdalija. Id-deputati li sfiduċjaw li l-kap jafu li b'Taris komodini kakija mu jamlu xejn. Minħabba li jafu li jemħafna nazjonalisti li maħafru li li kienet sataħza li s-sidġu tal-Parlament Ewropew minn flok s-sidġu tal-Parlament Malti. Sorsi li t-kelmu maħna għalunna li l-fazzjoni Busuttil xorta għetħedġeċ li l-komodini kakija t-kontesta biex il kunsillira ikollum Lazla. Anki l-Europarlamentari Roberta Mezzola mistennija titfa isima jekk isir elezzjoni għal-kap. Metzola li u kolt gawdi la mill-fazzjoni Busuttil mistennija l-voti minn din il-fazzjoni taż zazax u nazjonalisti liberali. Id-deputat Claudio Grek jider li mux sejt ismu għal-kap, għax għadu muxet ħos li danu għal-momenti għaw. Jizistu ħafna mistoqsijiet dwar seja mill-avukat ġew ġiljo. Sorsi għaluna li bej Giu jider li għamxid il iżda l-fazzjoni bużuttil, l-esta u kol taħdem maġilju jek jihu t-mesċija tal partit Nazjonalista. Intant, Adrian Dalija għalu koll li sejerġa jikontesta għal-Kap Nazjonalista jek il-Kunsil li li morru għal-elezzjoni għal-Kap. Bid-deputati li spiduċjaw l-Kap għet jargumentaw li fitmum tal-partit irridu l-kullħat barra l eidrian Dalija.